Kull ma jmur il-popolazzjoni f'Malta qiegħda dejjem tixjieħ bil-kundizzjoni tad-dimensja qed issir aktar komuni. F'Malta madwar 7,000 ruħ ibatu b'din il-kundizzjoni. Bl-esperti issostnu li din isseħħa l-bosta raġunijiet fosthom ix-xuħija u li l-istress fil-ħajja qed jiżdied. F'Malta 8 minn kull 10 li jbatu b'din il-kundizzjoni jgħixu fil-komunitajiet u fil-familji. Dan qed tixħed pis akbar fuq il-familji u l-qraba tagħhom li f'diversi każi mhumiex imħarġa biżżejjed biex iduru bihom. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbar li l-Gvern se joffri kors bl-ħlas lil pubbliku dwar id-dimensja intqal li sa 20 sena oħra aktar minn 14,000 ruħ se jibdew ibatu b'din il-kundizzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis qal li l-kors bl-isem Dementia Care at Home imsejjes fuq il-fatt li fil-ġejjin din il-kundizzjoni se tolqot aktar nies. Aħna nemmnu li poplu edukat, poplu armat b'tarif ħajkun poplu li kapaċi jilqa għal din l-isfida u jdawwar f'opportunità. Aħna rridu li anke jekk xi ħadd jintlaqat minn din il-kondizzjoni jibqa' jgħix livell għoli u livell għoli ta' kwalità għolja ta' ħajja. U allura iktar ma nedukaw lill-poplu tagħna, iktar ma ntuħ tarif, iktar ikun jaf kif għandu jġib ruħu. Ħafna drabi persuna li jkollha d-dimensja tinqata' mis-soċjetà, inkluż ma' dawk l-aktar qrib tagħha. Dan bil-konsegwenza li l-qraba ma jkunux jafu kif għandhom iġibu ruhom u tintilef il-komunikazzjoni. Is-Sur Jason Farrugia, occupational therapist, jispjega xenarju komuni llum il-ġurnata. Drabi mmorru bit-tfal, mmorru fil-kamra jaraw in-nanna, anke jekk ma jkollix demenzja, jew bit-tablet, jew bil-mobile. U jisu ma nafux ħanabdu nagħmlu. Timmorru ġed il-cubicle jew ġed il-kamra ġed is-sala jew fil-kċina nintaqgħu mal-qraba. U ma nafux iktar issa x'inhu r-rol tagħna. Qal li l-kors jitratta bosta bidliet li jolqtu persuni bid-dimensja. Ħanitkellmu fid-dettall fuq changes in behavior, ħanitkellmu fuq issues ta' komditajiet li tista' tuża d-dar, affarijiet li tista' tirranġa d-dar biex tagħmel il-post iktar safe. Is-Sur Farrugia qal li dan il-kors se jkattar l-għarfien dwar din id-dimensja u għalhekk aktar persuni se jintebħu aktar malajr jekk persuna iġdbati b'din il-kondizzjoni qal li bekk id-dijanjosi ikun jista' jsir aktar malajr. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.